L-Eġizzjan Ahmed El Fadalli Enan instab ħatib kompliċità f'tentattiv ta' importazzjoni ta' 50 kg reżina tal-kannabis mit-Tunezija lejn Malta u ta' dan weħel 25 sena ħabs. Il-ġurati ħarġu bil-verdett tagħhom tard il-ġimgħa filgħaxija wara 5 sigħat jiddeliberaw u nstab ħatib 7 voti favur u 2 kontra. Il-qorti weħlitu wkoll 40,000 euro multa. L-Eġizzjan ta' 52 sena kien mixli b'assoċjazzjoni biex tiġi importata droga f'każ li jmur lura għall-2010. Enan kien tressa il-qorti fil-15 ta' Jannar tal-2010 fejn kien ġie mixli wkoll possess ta' droga kokaina. Dwar dan il-każ kien għadda proċeduri fil-qorti Tuneżina Tano Farrugia, ex-plejer tal-futbol, li kien 21 sena ħabs iżda nħeles 3 snin wara minħabba li ngħata amnestija mill-gvern temporanju Tuneżin kif kien tela President interim.